Minuti wara li l-Gvern tilef il-vot fuq il-mozzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern, deret mal-ewwel evidenti s-sitwazzjoni skomda għal ministri u deputati tal-Gvern. Kollha kemm huma kienu preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet li indirizza Lorenz Gonzi fil-bini tal-Parlament stess. Għajr id-deputati nazzjonalisti Ġesmond Muljet u Jeffrey Pulicin Orlando li immedjatament wara l-vot minkejja l-konferenza tal-aħbarijiet majta mill-Prim Ministru ħarġu fi Pjazza San George. Hemmhekk kien hemm miġbura għatta partitarji nazzjonalisti li bdew jingħaqdu f'korijiet ta' kuraġġ kull meta ħarġu mill-Parlament il-Ministri Nazzjonalisti. Karmi Fsubbonnici, il ftit tal-ħin qabel kien kostret jirriżenja minn Ministru ma kellu ebda kummenti xi jgħaddi. Ministru, il-kummenti ġenerali tiegħek f'dan il-mument. Grazzi Carmelo, aħna naħol il-raġel! L-istess kumdita deret minn ministri u deputati oħra nazzjonalisti li evitaw il-mistoqsijiet ta' One News dwar kemm dan il-Gvern għandu l-istabilità meħtieġa biex imexxi lill-pajjiż. Dr. Borx, taħseb li tfadal stabilità fil-Gvern Nazzjonalista? Dan huwa Gvern stabbli għalik. M'għandix kumment. Huwa Gvern stabbli għalik. Dan huwa Gvern stabbli għalik. M'għandix nikkummenta. Dan huwa Gvern stabbli għalik, David. Smani fuq net-television. Bħala web. Smani fuq net-television. Għasab għandek responsabilità, David, bħala web, tikkummenta. Dan huwa Gvern stabbli għalik. Dan huwa Gvern stabbli għalik. Persuna li l-ek ħafna fil-politika. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Però tiċċabsuni bid-darbu. M'għandekx kummenti bħala Ministru tal-Gvern. Żgur mhux lilek. Il-Prim Ministru tal-kummenti tiegħu naħseb li kienu ċari ħafna. Bħala persuna li l-ek ħafna fil-politika, għandek opinjoni jekk dan huwiex Gvern stabbli jew le? Il-Prim Ministru tal-kummenti tiegħu. Xtaqt insaqsi. Naħseb li inti segwejthom u jiena naqbel totalment ma' dak li qal il-Prim Ministru. Invota fiduċja nhar it-tnejn. Personalment inti. Qed ngħidlek, invota fiduċja nhar it-tnejn. Oħrajn għażlu li jattakkaw lill-oppożizzjoni. Taħseb li tfadal stabilità fil-Gvern? Naħseb ma fadax diċenza fl-oppożizzjoni, jiena hux. Ministri u deputati oħra qalu li jridu jistennew il-vot ta' fiduċja li se jintalab fil-Gvern nhar it-tnejn. X'inhu l-opinjoni tiegħek dan huwa Gvern stabbli? Issa Monday hemm il-vote of confidence bħalma smajtu bat naraw. Robert Arrigo, li f'Jannar li għadda meta l-Gvern kien salva bil-casting vote tal-Speaker kien qabbel il-Gvern ma' karozza bi slow puncher u wieġeb hekk. Puncher issa jew qed fuq żewġ roti issa. Tajbak. L-istess mistoqsija saret lill Prim Ministru Lorenz Gonzi li wieġeb biss bid-bissima u b'good night lil kulħadd. Prim Ministru b'panċer ieħor taħseb li l-Gvern ħajkun qed jimxi? Saħħa sinjuri,